it-3-25 ta' Novembru 2014. Żjara storika mill-Papa Franġisku hawnhekk fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Storika propju għaliex hija t-tieni waħda tax-xorta tagħha wara li wieħed mill-predeċessuri tiegħu il-Papa Giovanni Paolo II żar u indirizza l-Parlament Ewropew fl-1988. Il-messaġġ tal-Papa kien wieħed dirett u appella biex iċ-ċittadini jkollhom rwol ċentrali fil-politika Ewropea li spiss iddur mal-ekonomija. Matul l-indirizz tiegħu lill-membri parlamentari Ewropej, il-Papa enfasizza fuq il-protezzjoni tad-dinjità tal-bniedem, sostna li d-dinjità li kienet fundamentali fil-proċess ta' rikostruzzjoni tal-Ewropa wara t-tieni gwerra dinjija għadha kruċjali llum f'dinja fejn qed jirrenjaw il-vjolenza u d-diskriminazzjoni. L-indirizz tal-Papa li beda l-ħabta tal-11:15 ta' filgħodu kien wieħed pożittiv ferm. Papa Franġisku wassal lill-aktar minn 500 miljun ċittadin li jiffurmaw l-Unjoni Ewropea messaġġ ta' kuraġġ u tama. Tkellem b'mod partikolari dwar l-importanza ta' ħidma kollettiva bilan li jiġu meluba l-problemi waqt li tirrenja l-paċi fost il-popli. Ħadna l-ewwel reazzjoni għad-diskors tal-Papa minant il-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, Dr. Alfred Sant. Naħseb kien diskors li ntlaqa bħala stqarrija ta' kif nistgħu l-politika Ewropea u bad il-politika nazzjonali wkoll ma nħarsux lejha biss bħala numri, bħala riżultati u ċifri soċjali, ekonomiċi jew x'nafien, ma trid fuq kollox tmur l-isfel biex tifhem l-istrata differenti tas-soċjetà kif huma qed jgħixu ħajthom. Fost is-suġġetti li tkellem dwarhom il-Papa hemm id-demokrazija u l-immigrazzjoni irregolari. Filwaqt li faħħar l-enfasi li tagħmel l-Unjoni Ewropea fuq il-promozzjoni tad-drittijiet tal-bniedem, il-kap tal-Knisja Kattolika sostna li ma nistgħux inħallu l-Mediterran isir ċimiterju kbir. Saħaq li jeħtieġ li l-Ewropa tasserixxi b'mod ċar l-identità tagħha biex tkun kapaċi taffronta l-problema tal-immigrazzjoni irregolari filwaqt li tgħin lil dawk l-aktar fil-bżonn. Il-messaġġ tal-Papa intlaqa tajjeb ħafna u kien deskritt bħala messaġġ imqanqal u li jaspira azzjonijiet pożittivi. Minkejja dan, iż-żjara qasira tal-Papa fi Strasburgu li damet biss 4 sigħat iddiżappuntat xi ftit lir-residenti Kattoliċi li kellhom jikkuntentaw billi jaraw lil Papa mill-bogħod fuq screens li ntremaw apposta quddiem il-katedral.